Budget li fassalnieh man-nies għan-nies kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela iddeskriva l-budget tas-sena d-dieħla mumenti wara li dan ġie mħabbar mill-Ministru Clyde Caruana fil-Parlament. Biswit l-istess Ministru għall-Finanzi u d-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern Robert Abela innota kif dan il-budget huwa msejjes fuq aspirazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin u budget mingħajr ebda taxxi ġodda li attakka bis-saħħa l-għoli tal-ħajja u l-inflazzjoni u li jsaħħaħ id-dħul tal-ħaddiema u tal-familji. Il-Prim Ministru ta' eżempji konkreti b'waħda mill-miżuri imħabbra fil-budget dik tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja li minnu se jgawdu mal-95,000 familja. Koppja pensjonanti fuq pensjoni minima waħda se tkun qed tirċievi bħala qotja is-somma ta' madwar 380 euro. Familja, għana tittini eżempju hawnhekk, familja paga medja waħda għaliex parti ħadet id-deċiżjoni waħda mill-ġenituri ħadet id-deċiżjoni li tieħu ħsieb wil-ġdid ukoll se tkun qiegħda tirċievi somma ta' 380 euro. It-tielet eżempju, koppja illi tinsab fuq paga minima u li għandhom żewġ titfal se jkunu qegħdin jirċievu s-somma ta' 760 euro. Il-Prim Ministru qal li l-messaġġ li ntbagħat it-tnejn filgħaxija bil-budget tas-sena d-dieħla hu ċar ħafna. Fl-aħħar 10 snin is-suċċess ekonomiku ta' dan il-gvern nemmen li kien dovut għal fattur ewlieni illi inċentivajna lil poplu Awċi u Malti biex joħroġ jaħdem. U l-poplu Malti fehem illi kien jaqbillek illi toħroġ taħdem. Qabel, sfortunatament qabel l-2013, il-ħaddiema Maltin u Awċin jew dak il-persuni li setgħu jaspiraw li jidħlu fid-dinja tax-xogħol ma kellhom ebda inċentiv biex jipparteċipaw fis-suq tax-xogħol. Issa s-suċċess tal-10 snin li ġejjin jiddependi mhux biss li dak l-istess persuni jibqgħu fis-suq tax-xogħol imma li nagħtuhom l-opportunità biex iżidu il-ħiliet tagħhom permezz ta' reskilling, permezz ta' upskilling biex jibqgħu dejjem jistgħu javvanzaw il qudiem fil-karriera tagħhom, dejjem jistgħu jtejbu id-dħul tagħhom. Minnaħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fern, iddeskriva dak imħabbar it-tnejn filgħaxija bħala budget ġust li se jħallik aħjar għada milli inti llum. Chris Fern innota kif minkejja l-baħar imqallef l-isfera internazzjonali, il-Gvern ippreżenta budget proattiv li mhux biss fih miżuri biex il-poplu ma jaqax lura imma se jara li jkunu jistgħu jibqgħu mexxin il qudiem. Fuq kollox qal li l-budget għall-2024 se jara li l-Maltin u l-Awċin jgħixu ħajja aħjar. Dwar is-settur li hu responsabbli minnu, Chris Fern innota kif għas-sena d-dieħla se jiġi investita ammont rekord fis-settur tas-saħħa ta' kważi €1,100 miljun. Is-sena li ġejja nkomplu nespandu il-laboratorji tagħna u il-Dipartiment tal-Farmaċija tagħna biex inkunu nistgħu nagħtu il-kimoterapija ġifieri trattament tal-kanser lill-Awċin ġew Għawdex stess, kienet xi ħaġa li bdejna numru ta' snieru, issa ħankomplu nespanduha biex maġġoranza tal-pazjenti li kollhom bżonn il-kura tal-kanser f'Għawdex ħajkunu jistgħu jgħidu f'Għawdex stess. U ħafna miżuri oħrajn fosthom CT scanner ġdid ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-ikbar proġett li ma dana kollu s-sena d-dieħla ħankunu qegħdin invaraw huwa nkunu qegħdin inawguraw huwa issa ċ-ċentru reġjonali Fraħa Ġdid, ċentru Mowran illi ċertament għan-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta ħajkun qiegħed joffri qabża fil-kwalità tas-servizzi li jkunu qegħdin jesperjenzaw. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fakkar kif filwaqt li ħadd ieħor quddiem ċerti sfidi qabba lin-nies biżżejjed għoljin dan il-Gvern ippreżenta budget soċjali ieħor mingħajr taxxi. Qal kif dan il-Gvern sena wara l-oħra qed jerġa' jonfoq il-miljuni biex iżomm lil kulħadd fil-wiċċ b'investiment ta' kważi €930 miljun f'sussidji biex in-nies ma jpattux għall-isfidi li qed jinħolqu frott sitwazzjonijiet internazzjonali. L-ikbar sodisfazzjon tiegħi bħala Ministru tal-Finanzi illi għandna l-lussu li nikkritikaw diversi affarijiet u forsi li wieħed ma jaqbilx. Imma meta d-diskussjoni kienet qiegħda ssir 14-13 il-snin u diskussjoni kienet waħda dwar kif il-poplu Malti u Awċi